Fil-ġranet li ġejjin it-temp mistenni jkompli jiksaħ. Fil-fatt mistenni li fit-tmiem il-ġimgħa it-temperatura tkun fl-inqas livelli. Skont l-Uffiċċju Meteoroloġiku it-temperaturi reali mistennija jinżlu sa 2 taħt iż-0 gradi Celsius. L-Uffiċċju Meteoroloġiku qed ibassar ukoll temperatura ta' 10 gradi Celsius għal matul il-ġranet tal-ġimgħa u s-sibt, b'riħ qawwi mill-punent li mistenni jkompli ikessaħ it-temp. U mistenni li nhar il-ħamis il-Gżejjer Maltin jintlaqtu minn arja kiesħa mir-Russja li tersaq u tilħaq iċ-ċentru tal-Mediterran. Dan għandu jwassal għall-aktar temperaturi kesħin din ix-xitwa li mistenni jkun fl-istess livelli ta' dak li kien fl-2014. Ir-riħ mistenni jikkaġuna temperaturi ferm kiesħa fejn hu pproġettat li t-temperaturi jinżlu tant li jkollna wkoll maltempati bis-silġ.